Tieni qari maħud mill-Vanġelu ta' Mattew, se naqraw minn kapitlu 16 minn vers 13 sa 23. Issa meta Ġesu ġie fid-distrett ta' Ċesarija Filippi, staqsa lid-dixxiepli tiegħu billi qal: min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? Huma qalu: xi wħud jgħidu Ġwanni l-Battista, u oħrajn Elija, imma jerġgħu oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Qalilhom: imma intom min tgħidu li jien? U x'mun Pietru wieġeb billi qal: int il-Kristu, bin Alla il-ħaj. U Ġesu wieġeb billi qallu: imbierek int x'mun Barġona, għax mhux il-laħam u d-demm irrivelalek dan, iżda missieri li hu fis-smawiet. U jien ukoll ngħidlek li inti Pietru, u fuq din il-blata ser ibni l-Knisja tiegħi, u xtabi ta' Ħades jew l-infern mhux se jipprevalu kontrija. Għax ngħidlek u qatt nagħtik l-infietaħ ta' saltnet is-smawiet, u kwalinkwa ħaġa li torbot fuq l-art se tkun marbuta fis-smawiet, u kwalinkwa ħaġa li tħol fuq l-art se tkun maħlula fis-smawiet. Imbagħad widdeb id-dixxiepli biex ma jgħidu l-ħadd illi hu kien il-Kristu. Minn dak iż-żmien Ġesu beda jispjega lid-dixxiepli tiegħu illi jeħtieġlu imur lejn Ġerusalemm u jibati ħafna ħwejjeġ mill-anzjani u s-saċerdoti ewlenin u l-iskribi u jinqatel u fit-tielet jum ikun irxoxtat. U Pietru ħadu fil-ġemm u beda jċanfru billi jgħid il-ħnien sit: qatt mu se jiġrilek dan. Imma hu dar u qal lil Pietru: mur warajja Satana, x'kien int għalija, għax m'intix tqis il-ħwejjeġ tal-Alla, iżda il-ħwejjeġ tal-bnedmin. Amen. Min jgħidu n-nies illi hu bin il-bniedem? Dik hija l-mistoqsija li Ġesu għamel lid-dixxiepli tiegħu. Kien ilu jippritka, kien ilu jagħmel il-mirakli sena, sentejn, tlieta, u issa dak il-ministeru pubbliku tiegħu kien qed jasal fit-tmiemu. Ġesu kien fit-tramuntana nett tal-pajjiż fuq in-naħa tal-Lvant fejn illum hemm il-Ġurdan. Il-bogħod issa mill-ħamba tan-nies. Xogħlu kien prattikament wettqu ix-xhieda li ta' bil-mirakli kien għamilha. U f'dak il-moment isaqsi lid-dixxiepli, in-nies komuni, il-popolin, x'jaħsbu fuqi, min jgħidu li jien? U r-risposta tagħhom kienet li inti jew Ġwanni l-Battista, jew wieħed mill-profeti, Elija, Ġeremija, jew xi profeta ieħor. U min jaf jekk illum nistaqsu lin-nies hemm barra u ngħidulhom min hu Ġesu. Il-varjetà ta' risposti li nirċievu: huwa għalliem, huwa filosofu, huwa mexxej reliġjuż, huwa profeta wkoll, imma evidentament Ġesu ma kienx kuntent bir-risposta li taw. Imma intom għalilhom, intom, id-dixxiepli tiegħi li qegħdin tgħixu miegħi, intom, min taħsbu li jien? Min jien? U Pietru dejjem spiritu pront jitkellem għalih, jitkellem bla dubju għall-apostli l-oħra u jieġeb għallu: inti il-Kristu, bin Alla il-ħaj. U Ġesu bierek lil Pietru ta' dik ir-risposta perfetta, preċiża, profonda li ta' dwar l-identità ta' Ġesu. Il-Kristu bin Alla il-ħaj. Mela għandna żewġ affarijiet: il-Kristu u bin Alla. Ejja nifokaw l-ewwel fuq dan it-titlu, il-Kristu. L-ewwel huwa titlu mhux isem jew kuljum ta' Ġesu. Ġesu kien l-isem li tagħtu ommu. In-nies kienu jgħidulu dak l-isem Ġesu. Naturalment għalina l-insara li nafu s-sinifikat tiegħu kif l-anġlu kien qal lil Ġuseppi li semmih Ġesu għax hu jeħles il-poplu tiegħu minn dnubietom, għalina l-isem ta' Ġesu huwa ħelu, huwa sinifikattiv ħafna ifisser li huwa l-mulej is-Salvatur tagħna.
Imma n-nies kienu jafuh dak l-isem, bħalma lilek jafuk Marija u lili jafuni Giuseppe jew Joey. Imma il-Kristu huwa titlu, bħal meta ngħidu innaf onorevoli jew il-President jew Majestà, dak huma kollha titli. Kristu ġejja mill-kelma Griega li tfisser il-midluk jew l-unzjonat. Kelma simili l-istess tifsira bil-Maltija il-kelma Messija, din id-darba meħuda minn kelma simili mill-Ludi. Mela Kristu u Messija huma ekwivalenti, huma l-istess ħaġa, huma sinonimi. U kif qegħdin ngħidu ġejja minn verb li tfisser titlek biż-żejt. Tgħidli x'inhu s-sinifikat ta' dan kollu. Għaliex fit-Testament il-Qadim, meta kien jinħatar sultan, fiċ-ċerimonja tal-ħatra tiegħu parti minnha kienet tkun id-dlik biż-żejt bħala sinjal li huwa l-magħżul il-maħtur biex ikun il-mexxej tal-poplu. Fit-Testament il-Qadim ukoll anke il-profeti xi kultant kienu jkunu midluka fiż-żejt fil-bidu tal-ministeru tagħhom u s-saċerdot ukoll. Ġifieri għandek dawn it-tlet uffiċjali fil-pajjiż ta' Iżrael, is-sultan, il-profeta u wkoll il-qassis illi kienu midlukin fiċ-ċerimonja tal-ħatra tagħhom biex ikunu rikonoxxuti minn kulħadd li huma maħtura għal dak ix-xogħol. U interessanti li din il-kelma l-midluk, il-Messija, kienet tintuża mill-Lut u għadha tintuża mill-Lut għal dak li kien Alla wiegħed li qatt jibgħat biex jifdil il-poplu. Fit-Testament il-Qadim hemm diversi profeziji li Alla qatt jibgħat lil xi ħadd. L-ewwel waħda li tissemma illi in-nisel tal-mara jisħaq ir-ras tas-serb u ħafna oħrajn matul l-istorja tat-Testament il-Qadim. Mod partikolari 3 profetiji prinċipali ewlenin jitkellmu dwar dan li Alla kellu jibgħat, il-midluk, il-Messija. L-ewwel waħda minn fom Mosè, il-kbir profeta li ħareġ il-poplu mill-Eġittu, għat-tmiem tal-ministeru tiegħu lil-Lut għalilhom dan il-kliem. Il-mulej Alla tiegħek iqajjimlek profeta bħali. Min fostkom, min ħudkom, isimgħu lilu. Mela l-ewwel profezija, l-ewwel tħabbira kienet li Alla qatt jibgħat profeta bħalma kien Mosè. Imbagħad ukoll mis-Salmi għandna din il-weda, din l-antiċipazzjoni, ħalef Alla u ma jsobbiex. Int, qed jgħid fuq il-Messija, int qassis għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Mela profeta Alla ħabbar ukoll illi kellu jkun qassis. It-tielet waħda din id-darba qed ikellem lil David is-Sultan illi xtaq jibni dar lil Alla, tempju lil Alla, ma Alla qallu le mhux inti imma xi ħadd ieħor qed jibnieh. Lil David qallu hekk u meta jintemmu jiemek u torqod ma' missirietek inqajjem nislek warajk li joħroġ minn ġewwinik u nwettaq is-saltna tiegħu u jibni dara l-ismi u jiena nwettaq għal dejjem is-saltna tiegħu. Mela 3 uffiċċji dak li huwa biex ikun il-profeta, dak li ħajkun il-qassis u wkoll is-sultan li s-saltna tiegħu Alla iwiegħed lil David li ħatkun għal dejjem. Saltna li ma tintemx, mhux bħas-saltniet l-oħra illi kollha fi żmien jew ieħor isibu ruhom mal-art. Profeta, qassis u sultan. Dawn huma t-3 ministeri, t-3 uffiċċji, t-3 xogħlijiet kbar illi ġie biex iwettaq il-Mulej Ġesu. U fil-bidunet tal-Ministeru Pubbliku tiegħu, meta kien mammet minn Ġwan il-Battista, Alla ddikjarah li hu l-iben tiegħu li fih jitaxxa u l-Ispirtu Santu niżel fuq u forma ta' ħamiema. U
Ftit wara meta Ġesu mar fis-sinagoga ta' Nazaret pajjiżu fetaħ l-Iskrittura, sab fl-iskroll tal-Iskrittura il-profeta Iżajja u qara qudiemhom l-Ispirtu tas-Sid fuqi għax inzjonani ħalli nxandar l-Evanġelju lil foqra. Kristu kien konxju illi huwa l-unzjonat tal-Alla. L-Ispirtu tal-Alla ġie fuqu dak li kien simbolizzat biż-żejt fit-Testament il-Qadim meta jaħtru sultan u profeta u qassis issa twettaq mhux iktar bħala simbolu imma l-Ispirtu Santu ġie fuqu, allura Kristu kien konxju li huwa l-unzjonat tal-Alla, huwa l-midluk tal-Alla, huwa il-Messija li ġie biex iwettaq dawn it-tlet ministeri hekk kruċjali għall-fidwa tagħna. Huwa profeta. Ġifieri n-nies kellhom naqra raġun meta qalu li huwa profeta, ma kien aktar minn profeta għax il-profeti kienu jxandru il-kelma tal-Alla. Hekk jgħid il-mulej. Ma dan il-profeta kien jitkellem imma jien ngħidilkom. Dak il-profeti fit-Testament il-Qadim dejjem kienu jxandru u jigglorifikaw lil-Alla. Dan il-profeta kien jxandra lilu nnifsu. Jienu t-triq, jienu l-verità, jienu l-ħajja, jiena id-dilja tas-sewwa, jiena id-dawl tad-dinja, jiena l-ħobs li niżel mis-sema. Min jara lili, jara l-missier. Dan il-profeta huwa distint mill-profeti ta' qablu, għaliex huwa profeta li jigglorifika lilu nnifsu. L-istess il-mirakli li wettqu il-profeta qablu dejjem wettquhom biex jigglorifikaw lill-Alla. Kristu wettaq il-mirakli biex jigglorifika lilu nnifsu. Dak kien l-ewwel meta kien f'Kana, l-ewwel sinjal li jagħmel Ġesu u wera il-glorja tiegħu. Huwa profeta ma wisq iktar minn profeta l-aħwa. Huwa wkoll qassis ma qatt ma mar fit-tempju u jingħaqad mal-qassisin Leviti u joffri xi annimal, xi gendus, xi ħaruf fuq l-artal tal-ġebel quddiem tempju maħdum bl-idejn. Ma dan kollu l-Iskrittura tgħid int qassis għal dejjem. Imma differenti mill-qassisin l-oħra Leviti. Huwa wkoll sultan, imma għal darb'oħra d-distinzjoni tiegħu mis-slaten u l-mexxejja tal-bnedmin hija evidenti. Ġesu darba minnhom kien qed ikellem lid-dixxipli tiegħu u qalilhom li jislaten u l-mexxejja tal-ġentili jaħkmu fuqhom, jiddominaw fuqhom. Prattikament jużaw is-sudditi tagħhom għal vantaġġ tagħhom. Ma Ġesu qalilhom ma mhux hekk għandu jkun fostkom. Min irid ikun l-ewwel fis-saltna tiegħi rid jaqdi, rid isir l-irsir u jaqdi lil ħadd ieħor. Għax bin il-bniedem jirreferi għal innifsu ukoll ma ġiex biex ikun servut, imma biex iservi, biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal ħadd ieħor. Dan huwa s-sultan illi minflok ma jiddomina u jaħkem għal vantaġġ tiegħu huwa s-sultan li jservi lis-sudditi tiegħu. Dan huwa sultan l-aħwa differenti mis-slaten kollha li qatt imxew fuq wiċċ l-art. Mela meta nisimgħu l-kelma Kristu, ejja jiġu immedjatament dawn il-ħsibijiet ġew moħħna, il-midluk, il-maħtur tal-Alla biex ikun għalina profeta u sultan u qassis. Inti l-Kristu għallu, bin Alla il-ħaj, bin Alla. Xi tfisser dan it-titlu u wkoll titlu meta tgħid li Ġesu huwa bin Alla. Wara kollox fil-Bibja naqraw ukoll li l-anġli jissejħu li Alla. Aħna nissejħu li Alla. Allura Ġesu huwa sempliċement wieħed minna u bħalna. Le, għaliex Ġesu huwa l-iben uniġenitu tal-Alla. L-iben uniku, iben f'sens partikolari illi ma jgħatal ħadd iktar la l-anġli, la l-poplu tiegħu, la l-insara. Huwa bin Alla f'sens uniku. Żewġ affarijiet joħorġu minn dan it-titlu. L-ewwel nett li Ġesu huwa divin. U t-tieni nett li Ġesu fir-relazzjoni tiegħu mal-missier huwa sottomess lejn il-missier. Żewġ veritajiet ejja noħduhom waħda waħda.
L-ewwel nett id-divinità tiegħu. Meta Ġesu huwa msejjaħ bin Alla, qegħdin naffermaw id-divinità sħiħa tiegħu. Bħal meta ftit qabel sejjaħ lilu nnifsu bin il-bniedem li huwa wkoll titlu messjaniku li huwa meħud mill-profeta Daniel. Huwa titlu messjaniku. Imma wkoll huwa xhieda tal-umanità vera tiegħu. Huwa bin il-bniedem, allura min-natura tiegħu Ġesu huwa bniedem tas-sew. Mela bl-istess mod meta qegħdin ngħidu bin Alla, qegħdin nitkellmu li min-natura tiegħu Ġesu huwa tas-sew Alla, tas-sew divin. Hu ir-relazzjoni tiegħi mat-tifel tiegħi. Huwa jista' jgħid jiena l-iben ta' dan il-missier. U allura għax huwa ibni għandu l-istess natura bħali. Tajjeb, jekk huwa ibni, jekk jien bniedem, huwa għajduli intom bniedem l-istess. Mela Ġesu għax huwa bin Alla għandu l-istess natura mal-missier. Huwa divin, huwa ugwali mal-missier. U hija relazzjoni li mhix relazzjoni li bdiet f'xi żmien. Aħna ma konniex ulid Alla u bil-grazzja meta Alla adottana fil-familja sirna ulid Alla. L-anġli saru ulid Alla fil-ħolqien tagħhom minn Alla. Ġesu r-relazzjoni tiegħu ta' missier ma' iben hija relazzjoni eterna. Darba ftit qabel il-passjoni tiegħu Ġesu talab il-missier biex jigglorifikah bih innifsu bil-glorja li kelli miegħek qabel il-bidu tad-dinja, qabel kienet id-dinja. Ġifieri mod frażi li tfisser qabel il-ħolqien, ġifieri fl-eternità. Minn dejjem kien hemm din ir-relazzjoni eterna bejn Alla l-missier u Alla l-iben. Huwa l-missier li jagħmel l-iben iben, imma bl-istess mod huwa l-iben li jagħmel il-missier missier. Kieku ma kienx hekk, kieku Kristu kien sar iben f'xi żmien, allura rridu ngħidu li l-missier ma huwiex etern, għax huwa l-iben li jagħmel lill-missier. Missier. Hija relazzjoni li hija eterna. Minn dejjem għal dejjem, wiċċ imwiċċ ma' Alla l-missier fil-bidu kienet il-kelma, l-kelma kienet ma' Alla u l-kelma kienet. Relazzjoni titlu bin Alla huwa xhieda ta' divinità sħiħa ta' Kristu. U rrid nurikom minn hawn ftit ieħor illi danu dak li kienu jifhmu l-Lut meta Ġesu kien jikklejmja li hu l-iben ta' Alla. Imma ejja nagħmlu naqra post u nitkellmu fuq l-aspett ieħor tal-fatt li Ġesu huwa bin Alla, ċoe sottomissjoni tiegħu lejn il-missier. U fit-tiext fil-Vanġelu fil-Testament il-Ġdid u ħafna frażijiet juru din is-sottomissjoni tal-iben lejn missieru. Ħanaqraħħomkom, Ġesu stqar illi kien mibawt mill-missier. Jekk huwa mibawt qed juri li huwa sottomess lejn dak li batu. Li ma jagħmel xejn minnu nnifsu għajr dak li jara l-missier jagħmel. Illi ħaq mandament mingħand il-missier. Illi dejjem jagħmel ir-rieda tiegħu. Talab lill-missier u għata r-rieda tiegħu anke meta dak kien ifisser li jħaddan is-salib. U l-Apostlu Pawlu jgħidilna fil-Korintini li l-ben hu sottomess għal Alla il-missier. Żewġ veritajiet, id-divinità ta' Kristu u s-sottomissjoni tal-iben lejn missieru. Huma żewġ veritajiet kbar li huma parti minn dan it-titlu grandjuż ta' bin Alla. Bin Alla ħaj. Ejli ma kif jista' jkun femni din illi jkun ugwali mal-missier jkun ta' sew Alla u fl-istess ħin huwa sottomess, huwa taħt Alla. Kif jista' jkun li tnejn huma veru? Darba minnhom Ġesu kien qiegħed jitkellem u qal hekk. Minħabba fekk il-missier ħobbni għax jiena nagħti ħajti biex nerġa' noħodha. Ħadd ma ħadha minn għandi. Iżda jien nagħtiha minn innifsi. Għandi l-awtorità nagħtiha u għandi l-awtorità nerġa' noħodha. Dan il-kmandament irċivejtu minn għand missieri.
Min minna ma jistax jgħid. Isma' jiena ħanati ħajti għal xi ħadd, għal xi kawża partikolari, kull bniedem jista' jagħmilha. Imma min minna jista' jgħid u għandi l-awtorità u s-seta li nerġa' noħodha. Jekk immut. Spiċċat. Imma Ġesu kapaċi jgħid illi għalkemm intom tistgħu toqtlu lili u ħatoqtluni għax jien ħanati li l-nifsi, jien għandu wkoll il-kapaċità, l-awtorità illi nqajjem li l-nifsi lura minnu. Min jagħti l-ħajja? Alla biss jagħti l-ħajja. Ġesu b'dan il-kliem qiegħed jesiġi li huwa tassew Alla. Mela bin Alla għandu tifsira li huwa tassew Alla fin-natura tiegħu. Imma fl-istess ħin innotajtux qal fl-aħħar dan il-kmandament irċivejtu mingħand missieri. It-tnejn huma vera. Kristu jammetti illi huwa sottomess għall-awtorità ta' missieru fuqu. Ma naħsibx li għandna diffikultà ta' biex nifhmuha din. Ħanerġa' nieħu lill-ibni bħala eżempju. Peress li huwa ibni, huwa uman inqas daqsija u aktar minni. L-istess, laqqas ftit inqas minni? Le, huwa 100% uman, mhux hekk, għax huwa ibni. Ma fl-istess ħin jobdini u jien għandi awtorità fuqu. Istess ħaġa hi. Alla l-missier liben ugwali fin-natura tagħhom differenti fl-irwol imma. Iva, l-missier għandu awtorità fuq liben u liben jissottometti ruħu għal-missier. U ħanajdin, hija l-glorja ta' liben li jissottometti ruħu u jkun ubdjenti l-missier. Hija l-glorja ta' kull tifel illi jobdu l-ġenituri tiegħu, illi jħobbhom tant illi jobdihom. L-istess ħaġa jagħmel Ġesu ma' missieru. Però wegħedkom qabel li ħanaraw ftit kif kienu jifhmu għall-Lut din li huwa bin Alla, il-fema tal-Lut. Kienu jifhmuha illi Ġesu kien qed jagħmel din il-claim li huwa ugwali ma' Alla l-missier. L-ewwel nħarsu lejn l-edewwa tiegħu, speċi ntellgħuhom bħala xhieda. Darba Ġesu kien fejja raġel li kien ilu marit 38 sena. Ta' fuq l-istorja fil-Vanġelu ta' Ġwanni nista' nitlu fija. Il-Lut ippersegwitaw lil Ġesu. Li għaliex għax fejja, le mhux għax fejja, imma għax fejqu nhar ta' Sibt. U skont il-miet tar-regolamenti tagħhom kien qed jikser is-Sibt. U Ġesu weġibhom. Missieri għadu jaħdem sissa u jien qed naħdem. Fi kliem ieħor, meta Alla ħalaq il-ħolqien f'6 ijiem u naqraw li fis-7 jum strieħ fis-sens illi ma baqax joħloq ħwejjeġ ġodda. Imma jfisser li Alla rabat idejh u m'għamel xejn iktar. Min qed iżommu fl-eżistenza lil ħolqien? Min? Alla. Huwa Alla li għadu jaħdem fil-ħolqien bil-providenza tiegħu biex il-ħolqien jibqa' jeżisti, biex morda jfiequ, biex ittella x-xemx fuq it-tajbin u fuq il-ħżiena u biex jibgħat ix-xita. Alla għadu jaħdem kuljum u ma jieħux break nhar ta' Sibt. Il-ġimgħa kollha kull sekonda tal-eżistenza Alla jibqa' jaħdem fil-ħolqien tiegħu fil-providenza u Kristu qed jgħid jien nagħmel x-xogħol li qed jagħmel missieri. Dak it-tip ta' xogħol jiena nagħmlu wkoll u jagħtihom żewġ eżempji immedjatament wara. Kif hu iqajjem lill-mejtin, kif hu jagħti l-ħajja u kif hu jagħmel ġudizzju fuq kulħadd. Żewġ affarijiet li Alla biss jista' jagħmilhom. Il-kumment tal-Evanġelista huwa dan. Għalhekk il-Lut fitxu iżjed li joqtluh. Għax mhux biss kiser is-Sibt, imma wkoll għax qal li Alla hu missieru u b'hekk għamel lilu nnifsu daqs Alla ugwali ma' Alla. Iva hekk fehmuh il-Lut. Il-Lut ma kellhomx il-fidi biex jemmnu fih
U inqas l-imħabba biex jagħtuh qima, imma kellhom is-sens komun li jifmu eżatt l-implikazzjoni tat-titlu bin Alla. Femuh li b'dak il-kliem kien qiegħed jesiġi li huwa daqs Alla, ugwali mal-missier. Ir-reazzjoni ta' ħbiebu ma kienet xejn anqas drammatika. Darb'oħra, id-disċipli kienu f'dajsa bil-lejl imħabtin, kien il-maltemp, kien hemm il-mewġ, u Ġesu resaq lejhom, miexi fuq il-baħar. Twerbru, ma tihomx tort. Kif wasal ħdejhom u tela fid-dajsa, naqraw hekk ara. Dak li kienu fid-dajsa ġew u tawh qima billi qalu tassew, int liben Alla. Tawh qima l-aħwa mhux għax għamel miraklu. Ħafna profeti qablu għamlu mirakli u ma rċivewx qima. Tawh qima għaliex b'dak il-miraklu li kien għamel għarfu min hu. Tawh qima billi qalu tassew inti liben Alla. Il-fatt li huwa liben Alla għalihom kienet ir-raġuni għalfejn niżlu arkubtejhom qudiemu u jadurawh. U l-aġir tagħhom ta' dawn id-disċipli huwa aktar sinifikanti meta niftakru min kienu. Dawn ma kienux Rumani jew Pagani, kieku kienu hekk ma konniex nimpressjonaw wisq ruħna le, għaliex il-Rumani u l-Pagani u l-Griegi kienu jqimu għexieren mijiet ta' Alla, dawn kienu Lut. Lut li minn ċkunithom kienu malmin isma' u Iżrael mulej Alla tagħna u mulej wieħed. Int m'għandek tqim ebda Alla ieħor għajr il-mulej. Il-mulej li jismu Għajjur. U Alla Għajjur. Alla ma jippermettix li l-qima li tistħoq lilu tingħata lil xi ħadd li xi ħadd mill-kreaturi, kreazzjonijiet tiegħu. Iva kienu Lut, il-qima ta' dawn disċipli Lut li taw lil Ġesu hija xhieda li kienu jemmnu li Ġesu huwa l-istess Alla li fit-Testament il-qadim fil-liġi kien għallimhom u kien ikmandhom biex ma jqimu lil ħadd ħliefu. Dan il-fatt kien magħmul aktar ċar f'moħħi f'esperjenza li kelli xi snin ilu. Meta kont id-dar iddoqq il-qampina tal-bieb nara mill-interkom kien hemm żewġ nisa. Għad dawn huma xhieda ta' Ġehova. Nżilt tlabt lil Alla waqt li gnieża li tara ċattillu mulej għatini illi nurjom imħabba lil dawn in-nies. Ftaħtilhom il-bieb, stedinthom jitlu ġew x'kien il-bart, kellmuni, smajthom, kellimthom u semawni. U għattilhom taqblu miegħi li Alla ħaqqu li jkun meqjum? Iva. Taqblu miegħi li Alla biss jistħoqlu li jkun meqjum? Iva. Għattilhom mela ejjew miegħi. U hija nagħtu qima lil Ġesu. Għatlu inżil tarpu btejja. Għatlu mulej Ġesu jiena nqimek. Stedinthom biex jagħmlu l-istess. Ma rridux. Għattilhom Alla l-missier wara li Kristu umilja lilu nnifsu ta' isem li hu fuq kull isem biex għall-isem ta' Ġesu tiltewa kull irkoppa fis-smawiet, fl-art u taħt l-art. Tilhom aħna qegħdin fl-art. Inżlu miegħi u wobdu ir-rieba ta' Alla l-missier. Inżlu tuħ qima għall-kubtejhom. U baqa' ma niżlux. Għaliex? Għax jafu illi b'dak li ġest ikunu qed jammettu illi Ġesu tassew Alla. Xi ħaġa li fir-reliġjon tagħhom ma jemnuhiex. L-aħwa nistgħu nikkonkludu ta' bla ebda riserva illi il-fatt illi Ġesu kien meqjum id-disċipli tiegħu kienu jammettu, kienu jemmnu illi huwa tassew Alla.
Iva rridu ngħidu li Ġesu aċċetta l-istqarrija ta' Pietru meta qallu inti l-Kristu bin Alla l-ħaj, u li b'dik l-istqarrija ta' bin Alla in-nies kemm ħbiebu u kemm l-edawwa tiegħu kienu jifhmu li Ġesu hu tassew Alla ugwali mal-Missier. L-istorja li qrajna meta Ġesu kien ma' dixxipli ħdejn il-belt ta' Ċesarija Filippi tieħu żvolta stramba li kważi ma tkunx qed tistennija. Mela għandek din l-istqarrija tremenda tal-glorja divina ta' Ġesu. U immedjatament Ġesu jgħidilhom żewġ affarijiet. Waħda, tajdu lil ħadd li jienu l-Kristu. Kien għadu ma wasalx il-waqt, aktar il-qudiem se jibgħathom ixandru li Ġesu huwa l-Kristu u naraw dan fl-Atti tal-Apostli, ma kien għadu ma wasalx il-waqt. U jgħidilhom ukoll illi kien jeħtieġ minn dak iż-żmien Ġesu beda jispjega lid-disċipli tiegħu li jeħtieġlu jmur lejn Ġerusalemm u jibagħti ħafna ħwejjeġ mill-anzjani s-saċerdoti ewlenin u l-iskribi l-mexxejja tal-Lut. Kellu jkun ippersegwitat minnhom, kellu jibagħti minħabba fihom. U mhux biss jibagħti, u jinqatel u fit-tielet jum ikun rixxoxtat. U Pietru, u nifhmu għadin għax naħseb frankament kienet tkun ir-reazzjoni tiegħi wkoll. Inti l-Kristu, inti s-Sultan, inti li bent Alla. Se tħallihom jgħaddu minn dik id-batija u jsalbuk ħalli kieku kriminal. U Pietru għallu leta, fassoltu spiritu pront, ma jkun, għat. U Ġesu għallu tbijat minni Satana. Tentatur, qed fixkilni. Għax inti minn tix taħseb fil-ħwejjeġ tal-Alla, ma taħseb fil-ħwejjeġ tal-bnedmin, qed tirraġuna ta' bniedem. M'għandekx f'moħħok il-ħsieb li għandu Alla. Ma tajjeb li nistaqsu din il-mistoqsija. Għaliex kien jeħtieġlu illi jbati u li jkun imsallab u li jqum minn bejn l-imwiet. L-ewwel għax hu bin Alla. U bħala bin Alla huwa sottomess għar-rieda tal-Missier. U jekk il-Missier ried li Ġesu jieħu f'idejh u jixrob dak il-kalċimor, Kristu kien lest li jobdi. Għaliex is-salib? Għaliex huwa tassew liben Alla ugwali mal-Missier. Imma għalina huwa s-salvazzjoni tagħna umilja lilu nnifsu u sar bniedem biex ikun jista' jagħti ħajtu u jxerred demmu fidwa għalik u għalih. Għaliex is-salib? Għaliex huwa l-Kristu, għax huwa l-profeta u bis-salib rid jallimna żewġ veritajiet grandjużi dwar Alla. Il-ġustizzja tiegħu li Alla jobot id-dnub, Alla jikkastiga d-dnub. U rrid jallimna wkoll l-imħabba tal-Alla. Li minflok ma ħadni aħna, jiena u inti l-kastik li kien jistħoq lilna, ħadu hu minflokna fuq is-salib. Għaliex is-salib? Għax huwa l-Kristu, il-qassis. Il-qassis li ma ġiex biex joffri id-dem ta' xi annimal, imma biex joffri demmu stess, biex jagħti ħajtu b'sagrifiċċju bit-tpattija għad-nubiet u biex iqum biex ikun l-qassis għal dejjem kif kien ħabbar it-Testament il-qadim biex jibqa' jinterċedi għalina u jassigura s-salvazzjoni eterna tagħna. Għaliex is-salib? Għax hu l-Kristu, is-Sultan, li ssielet sal-aħħar nifs mal-għadewwa tagħna, max-xitan u mal-mewt biex jeħlisna mid-dominju tad-dlam u tax-xitan u jdaħħalna fis-saltna eterna tiegħu ta' ħajja u ta' dawl, ta' slim u ta' ġustizzja. Għalhekk kien hemm bżonn illi il-Kristu bin Alla l-ħaj imut u jqum minn bejn il-mwiet. Immintom, min tajdu li jien tibqa' mistoqsija relevanti anke għalissa, għallum. Hemm barra eluf ta' nies
Kif konna nistaqsuhom din il-mistoqsija. Min hu Ġesu? Nissuspetta li għal ġenerazzjonijiet iż-żgħar, żgħażagħ speċjalment, frankament, ma tantx importom. Mexxej reliġjuż, għalliem, filosofu, ma jagħmilli l-ebda differenza. Ma jaħasra kieku jifmu li hu biss jista' jagħtihom sinifikat f'ħajjithom. U biss jista' jagħtihom tama fil-ħajja. U biss jista' jagħtihom il-ferħ li qalbhom tant tixxenna għalih. Dan hu l-messaġġ li rridu ngħaddulhom. U lil dawk li jistqarru bil-kliem li Ġesu u li bentalla u jirrepetuha bla problemi ta' xejn, imma ma jifmux jew ma jridux jifmu li dan it-titlu jissinifika li Kristu ħaqqu l-qima tagħna bħala Alla. Dan qegħdin jagħmlu żball li jekk jibqgħu ma jindmux minnhom se jwissalhom għat-telfin ta' dejjem. Rrid ngħid ukoll kelma lil Musulmani. Miljuni ta' Musulmani fid-dinja. U f'Malta għandna eluf ukoll li niltaqgħu magħhom. U li huma ħbieb tagħna. Huma jemmnu li Ġesu hu profeta, eżatt bħalma kienu jagħmlu n-nies ta' żmien Ġesu, wieħed mill-profeti. Ġifieri din jemmnuha u hija xi ħaġa tajba. U l-appell tiegħi lill-Musulman u dan. Jekk inti temmen li Ġesu hu profeta, isma' x'kien jgħallem fuq innifsu. Li kien jgħallem li hu li bentalla. Afda is-salvazzjoni tiegħek fidejh. Aħna għandna bżonn aktar minn profeta. Aħna għandna bżonn saċerdot li jpatti għal dnubietna. Għandna bżonn sakrifiċċju li jeħlisna mit-teba ta' dnub. Jalla, naraw ħafna minn ħbiebna Musulmani jilqgħu li Ġesu bħala bin Alla u jadurawh magħna. U xi ngħid għalina l-Evanġeliċi? Aħna nemmnu li Ġesu huwa il-Kristu bin Alla l-ħaj. M'għandniex għalfejn niftaħru. Għaliex il-fatt li nemmnu huwa don moti lilna minn Alla. Bħalma Ġesu qal lil Pietru birek int x'mun barġona x'mhux id-demm u l-laħam u rik dan imma missieri li hu fis-smawiet. M'aħniex aktar intelligenti jew aħjar minn ħadd ieħor. Huwa biss li Alla wera ħniena magħna fetħilna għajnejna biex naraw il-glorja divina tal-Mulej Ġesu. U aħna minn qalbna nafdaw is-salvazzjoni ta' ħajjitna fideh, nilqgħuh bħala s-sit tagħna u minn qalbna ninżlu għarbubtejna qudiemu u nadurawh. Amen.